Bulebel waqt li kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet taż-żgħażagħ Joseph Muscat tkellem dwar il-fatt li l-Parlament Ewropew din il-ġimgħa vvota favur il-garanzija żgħażagħ ta' xogħol tagħlim u taħriġ li l-Partit Laburista ilu jitkellem dwar l-aħħar xhur. Ħadd ieħor qiegħed jistenna li l-Ewropa tordnalu biex jagħmel xi ħaġa. Aħna għedna lill-Ewropa kif ħanamlu xi ħaġa u segwewna. Dik hija d-differenza bażika ta' kif isiru differenti l-affarijiet. U dan it-tip ta' leadership lesti li nkomplu noruh dat-tip ta' leadership, lesti nkomplu noruh fil-qasam tax-xogħol, fl-edukazzjoni, fid-drittijiet ċivili. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar kif il-qasam tas-self-employed fost iż-żgħażagħ għandu jkun promoss għaliex huwa permezz ta' dan it-tip ta' intraprenditorija li pajjiżna jista' jimxi l quddiem. Li s-self-employment li inti tiftaħ kumpanija li inti toħroġ taħdem għal rasek fil-fema tiegħi għandha tiġi b'mod attiv promoted bħala option. Meta wieħed tfajla jew ġuvni tispiċċa mill-iskola, tispiċċa mill-MCAST, mill-università, naħseb irridu ndaħlu iktar il-kunċett ta' dak li jkun li ma jaqtax qalbu illi jiftaħ negozju għar-ras. Tkellem dwar il-qasam tal-iGaming u qal li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja ikun kommess li jkompli jsaħħaħ dan il-qasam. Is-sigriet għandu jkun illi dejjem inkunu lesti għal pitada, illi ma noqogħdux nifqu fuq il-lum tal-lum inżommuh imma naħsbu fuq pitada, laqqas fuq għada, fuq pitada, ħalli nkunu dejjem one step ahead. Gvern ġdid issaħħaħ ukoll l-istituzzjonijiet edukattivi post-sekondarji f'pajjiżna, fosthom il-Junior College, l-ITS u l-MCAST. MCAST għalina huwa istituzzjoni li rridu nkomplu ninvestu fiha. Diġà kommettejna ruħna illi ħankunu qegħdin inkomplu il-campus tal-MCAST u ħatkun proġett illi aħna ħanibqgħu għaddejjin bih u ninvestu bih. Fil-fatt aħna konna xtaqna li minflok il-gvern jafas il-gas fuq parlament ġdid jafas il-gas fuq il-campus tal-MCAST. Joseph Muscat qal ukoll li gvern ġdid irid juri li t-turiżmu jista' jerġa' jkun mill-ġdid karriera f'pajjiżna. Nixtieq illi dan il-qasam jibda jerġa' jitqies bħala karriera. Li tista' jkollok karriera fit-turiżmu, rridu nwasslu l-messaġġ ċar ħafna illi t-turiżmu aħna nemmnu fih u nemmnu li jista' jipprovdi verament futur. Fil-qasam tal-edukazzjoni kompla l-mexxej Laburista l-għalliema b'mod partikolari jridu jkunu kuntenti fil-post tax-xogħol tagħhom, jridu jkunu konvinti minn dak li qed jagħmlu u s-sistema li biha jaħdmu trid tkun miftema magħhom. Allura l-kollaborazzjoni tagħna mal-professjoni tal-għalliema ħanatuha importanza bla preċedent għax iridu lill-għalliema l-esperti, il-frontliners li kull filgħodu jgħallmu lill-uliedna jkollhom l-aħjar riżorsi u jkunu qegħdin hemmhekk konvinzjoni kbira. Fit-tmiem l-attività Joseph Muscat qal li l-mistoqsijiet li saru miż-żgħażagħ juru l-varjetà ta' persuni li qed jiġbed madwaru l-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista li qed jingħaqdu madwar l-għajta ta' Malta tista' tkun tagħna lkoll.